Grazzi ħafna Mario li ġejt dwar dan il-festival. Nista insasi biex taqsam l-informazzjoni ta' dan il-festival li tant jinstemma interessanti. Iva leja, thank you ta' tal sedina hija fil-fatt huwa u għal-erba li ħajsir dan il-festival, il-Vernal Festival. Il l ideja ti dana uh, l-organizers illi li kienu uh, approċjawni uh, jiena u numru zaħir ta' persuni uħra mux bismaltin imman minn pajzi differenti fl-Europa biex nejnu bħala uh, konsulenza, insomma biex flimkien uh, nħol u program. l ideja kienet illi li nħol u festival uh, tal mużika muzika illi uh, jinvolvi kemm attivitajiet li huma popolari kbar li n-nis ovvjament ħajkun jafu bihom? Per eżempju, fil-kasta ta' din is-sena l-ewwel edizzjoni, kif forsi ġa tafu il-festivin ħajna laqb konċert ta' Gigi Dalessio li huwa kantawtur Taljan li bladubju dubju mandu l-ebda bżon ta' introduzzjoni. L-ewwel event ħajkun il-famuża West Side Story ta' Leonard Bernstein li again Uh, manda bżon. <laughs> Produzzjoni <laughs> li hija ya... marufa ħafna u diġa qed tiġi riklamata ħafna. Ġiġi riklamata li f'dak il-każ pereżempju qed issir kollaborazzjoni tal-festival ma' teatru Astra ġew Għawdex. fi West Side Story sa jsir Għawdex. Il-West Side Story ħassir Għawdex u hija kollaborazzjoni bejn il-festival u teatru Astra. Għaxu anka ħsibna li dat tip ta' kollaborazzjoni huma importanti anka jienu kif wieħed jista' jippromuvi kemm l-artisti u kemm l-arti fuq livell lokali manka mhux biss. Ġif għandek daw iż-żewġ prodotti. Daw iż-żewġ productions li kbar. Issa, kienet mill-ewwel l-idea tal-producers, tal-organizers, u għaw fejn naħseb li tħallna aħna wkoll bħala konsulenti artistiċi, Illi da ma jkunx bis um, festival mamul minn attivitajiet li għandhom ċertu popolarità, imma u koll uh, li jisiru attivitajiet kun ċerti f'dal kas, jitkellmu fuq mużika. Illi forsi huma ma' inqas popolari, imma kif mħobnajt jina um, dak li mhuwiex popolari. mu ix popolari, għax uh, dak li jkun jkun manta għax U dak li huwa popolari xi darba ma kienx u peress li nies nis ta' hawn ġifiri naħseb l ideja tal-producers ta' dan il-festival hija idea tajba ħafna. Illi inti meta tagħmel festival tikkombina kemm dak li huwa ġiġa aċċessibbli n-nies Kif ukoll dak illi li forsi dak li jkun forsi mhux daqshekk popolari. Umbat li jiġri inti bħal-udjenza forsi ma tkunx taf biha dil ħajattirak dak li huwa iktar popolari forsi taf tmur għal xaħġa li mintiġ daqsek knowledge bil taħħa, u doġbok. Ma minnu mitla tal-muzika sejhu għost. Ezzgur, bla dubju. Produzzjoni li ma tanċi għamarufa, xkullħat jħob. Assolutament. Kappar repertuar tiħo, per Dakku, eżattament, dakku li jetnajdu li ġvilinti ma tkunx taf minnħabba li għattirak xaħġohra fil-kontest tal-program tal-festival. Tajt ħammur nara u doġbok u minnem minn titkun ftaħti għajna għek bi Fil-fat, eh, em tlet kunċerti minħabba fek li nistaw id-dulom jena eh, mużika da kamera, chamber music, imma mu bis kunċerti klassiċi, em eh, wieħed li u uh, purament mużika klassika dal-matrio, eh, daw ħajamlu kunċert ta' mużika franċiza eh, li interessanti għaw għal-kem hija combination of instruments illi fil-repertorju fil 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 klassiku biex najdu għek, issa hija pjuttost importanti għet nitkellem fuq flaut, viola u arpa. Ma miex still eh, liktar l-iktar kombination ta' strumenti li hija għek mainstream, palmet metet najdu string quartet, jew eh, piano solo, jew violino, piano, <tops> ecc. U ma daw kollha mużiċisti li huma magħrufina u Malta huma mużiċisti li u anka mal-orkestra fil-armonika Maltija, ġifieri hemmhekk jisu nistgħu jgħidu garanzija li l-kwalità ħatkun kualita tajba, mużika interessanti, mux neċessarjament kif għadna fil-bidu mużika li tisma ma, l kollu. Kompozituri. Mux mainstream. Mux mainstream. Naxsepp iktar. Għandek għafna entuzjasmu, naxsepp. Ija, anka minnħabba. Anka Illi dat-tip ta' uh, hoss biex najdu illi l-viola, il il-flaut u l-arpa għandhom, kem fl-imkien, manka meta ma jkunux fl-imkien, U um, għalla somehow samħaw, ma, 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 ma l-skola franċiza, il-kompozitora franċiza. Timmagina, il produzzjoni e, eleganti, yeah. naħseb eleganti. Eħe, eleganti, fissensan um, għal-minu mitħla tal-mużika tal de debussie per esempio, li u għaf bil-label jgħat, għal ma kienx toġ, buddin it ta label ma l-impressionizmu fil muzika li għandu ċertu eleganza, kifettajt inti. Il-festival ħajibda fil-15 bil-Wessa Histori ġewa u deċu bat fil-16 immedjatament naddu għal kunċerti uħor ta' muzika da kamera biex najdu U għonek għanna u għed minn daw it tlet kunċerti li għedin fil-nofs. U bat għala il-festival fil-23 ta' marzu bil-kunċert ta' ġiġi dal-essio. U kefetlek l ewwel wieħed mill-kunċerti li għajsir fit-19 ta' Marzu huwa dal-Matrio, bil mużika Franċiża, Uh, umbat għanna uh, ensemble jismu Mosaik. Mm -hmm. uh, Mosaik hija realtà huwa grupp ta' mużiċisti li żviluppa minn inizjattiva fiħdan il-Festival d'Aix en Provence. Um, Il-Festival d'Aix en Provence għal min ma jafx, jafx huwa festival ta, ta' opera lirika li jisir ovvjament ġo Provence uh, fi Franza. Huwa uh, festival piuttosto importanti fuq livell internazzjonali fil-fatt huwa wieħed mill-iktar festivals tal-opra fid-dinja li huma rinomati. Imma mbagħad ħafna ma jafux li l-Festival dex Saint Provence għandu branch minnu illi tifoka fuq mużika mediterranja u l-promozzjoni ta' artisti L-inizjattiva l-oħra li interessanti u li abbinata mal konċerta ta' ija hija li normalment issir residenza illi fija jieħdu sem madwar 15 il mużiċist eh, mill mediterran u li l-idea għawni li uni, illi daw jikrejaw waqt il-residenza. Mela daw so, ma jidduqqux mużika mm. ta' repertorju eh, imma jintaqaw għandu eh, un mentor aħna eh, li kun persuna normalment il-li jammitla ta' dat-tip ta, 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 ta' idioma mużikali l-idioma mediterranja. Eh, Unħallu għom jahadmu mm -hmm. uh, minna għajrin tħil biex najdu għek. U per esempio din is Issa, Li jġri illi wara 15 il-ġurnata li jahadmu fl da daw jgħamlu kunċert b'dak li jkunu tellaw matul dawn 15 il-ġurnata. Għamin nih darb Malta uh, il-kunċert, darba minih il-belt u darba għamin l-arbawtex. Um, li jġri eh, il-li wara 15-il ġurnata itellgħu konċert daw qabel dawk il-15 il ġurnata probabbilment għasikur ntaqgħu u meta minna l-kunċert l-4 għawdex, sitta minn daw il-15-il mużiċist baqgħu jintaqgħu. U eventualment saru il grupp Mosaik u daw illum għandhom um, ċertu reputazzjoni, idoqqu vari bliet mat l europa u hija premura taħħom illi kull meta jidduqqu u jina ġiri insertajt jgħat f'kunċerti u bliet u rajthom, daw jgħajdu illi bdew fil fatuma minn għawdeċ jgħu Malta. Ġviri. Kemmi ħagġessa bie. U Malti dan, Ġviri. Ġviri ba' U ħafna drabi għajdu na kem u minn fej bdejna U jissa ħastidin U għawnek għanna ta' Sit mużiċisti stikvet najdu tnej franċizi, tnej portugizi, tunezin u bulgaru. Mm -hmm. Li interessanti again, illi fdal każ għandna kas għanna eh, mużika bid-djoma Mediterranja. Eh, illi hija ħafna bħala żvilupp il mużika mill-idea mill ta' improvizzazzjoni jazz imma mhux biss għax l-improvizzazzjoni hija fil fat element importanti fil-kuntest fil kuntest fil tal mużika Mediterranja. Uh, u, u, u li interessanti wkoll li diffiċli biex tismahom idoqqu l-istess mużika għax huma mm. il-mod kif jaħdmu jibbażaw ħafna fuq it-tip li jkollhom qudiemhom jieħdu fil tan-nies u skont għal min qed idoqqu in real time daw jihdu l-mużika f'direzzjoni differenti, ġifiri diffiċli li tmur kunċert tagħhom daw u ħatajt għedz majta di. Nkollu u jesperimentaw, insomma. Mix mużika diffiċli, meta tismaxħa, ħafna drabi għu mużika ċessibli, ħafna, u mandiġ dubju bħal kas tal-mużika franċiza li minn forse għatma jkollu ma kellu esperienza ta' din it tipta repertorju mandiġ dubju li li uh, uh, attenzjoni, insomma. Sistema veri interessanti, għax varjata, l program varjata ħafna. Bad fada l-konċerti għore ma li u interessanti, uh, l-konċerti smu ġenjus Flamencos. da un huma, spanjoli ovvjament, mużiċisti u, u, u zeffina flamenko, illi pero jinfluenzaw ħafna ruħu mill mużika klassika. Dan bad ħajsiru zewġ konċerti tal ġenius flamenkos, fl-20 u fl-21 ta' marzu ġewa il-Fenxaborum il uh, tal-Hotel Fenicia. Um, huma spazji li għadna attenti, ovvjament, aħna mm -hmm. li kunu ikunu li imorru mm -hmm. mal-ġeneru ta' mużika, ovvjament, li, li nkunu għetni prezentaw. Il-bliet jinxraw minn online

Grazzi <gretsi> ħafna Mario li ġejna, si <gretsi> tkellimna u għek. Signori, kontu għet segwu il-Culture News fej tajna ħarsa lejn festival li għet matul il-xar ta' marzu ma' Mr. Mario Frendo. Jek għandkom xie kommenti batu għom permets tal-WhatsApp fuq il-numru li jider fuq l-screen għal darba wasalna għatmim tal-program. nir li kontumana maħna jinkum il-ġima d-dihla fil-sessħin. Jina leħħog għal-Net TV un il il-lejl-iktajjeb.